Mela llum għandna prodott li jiena vera eċitat biex nittestjah, imma mhux ħan nittestjah jiena biss. Għandna id-drone il-ġdid ta' DJI, infatti qiegħed fuqi bħalissa. Huwa vera żgħir u vera portabbli dan id-DJI Mavic Air. Imma biex nittestjaw ġibna xi ħadd li jifhem ħafna iktar minna u minni għandna lil Warren. Mela Warren, inti jafuk ħafna nies li bonġu l-ewwel net it-tajjar, id-drones il-kbar ovvjament. Imma illum ħantuk l-iktar drone żgħir li aħna testjajna sissa id-DJI Mavic Air. L-ewwel net, l-ewwel impressjoni tiegħek meta taraħ f'idejk u ovvjament taf li fiha t-teknoloġija li fiha. Qatt ma konna noħolmu sa fissni li ħanaraw drones tal-kwalità u dal-qis li għalina hija ħolma kważi impossibbli kien sa dak sa ftit żmien ilu. Fil-verità da drone huwa partikolari wkoll għandna x'an għandek l-esperjenza kbira tad-DJI li over the years laħqu ċertu kwalità. Naħseb huma fil-leaders, fil-consumer speċjalment. Speċjalment dwar fejtlu aspects ta' reliability li hija importanti ħafna. U hekk wieħed qasbis jemmen li għandek kamerija 4K. Profound tajruħ? L-ewwel problema hija il-fatt li huwa id-drone huwa baxx ħafna l-profile tiegħu. Tajjeb biex veri distanza bejn il-props u l-art huma hija qasira ħafna. Issa naraw se jiġri. Prova nsibu area baxxa u naraw. Malta, per eżempju, pajjiż li huwa windy ħafna u dak huwa fatt. Il-fatt biex intqajna llum domna ħafna. Eżatt biex insibu ġurnata li m'hemm ġirri. Allura xi ħaġa bħal dik Malta kienet tillimitani ħafna jiena. Jiġifieri inti qed tħoss li d-drone minħabba r-riħ qed jikkontrolla qed jibati. Mhux qiegħed komdu li mhux ideali. Ma daqqatajn m'intix tirrealizza li drone qiegħed ibati hekk kif tara inti l-istampa, it is lovely, l-istabilizzazzjoni hija tajba ħafna. Il-differenza bejn dan id-drone u l-Mavic il-Pro pratikament hija li jiena personali waħda mid-difetti li kellu l-Pro kien li kienet il-gimbal naqra flimsy. Ġifieri tista' tinkiser malaj. Mentri kif qed naraw hawnhekk il-kamera u l-gimbal huma kważi totalment encased ġewwa drone per se. What we expected huwa jidher reliable, jidher well made ħafna. Però anke affarijiet oħra li jiena stennejt fil-fatt hemm huma bħal pereżempju transmission, is-signal. Issa li interessanti waqt il-filming għandna tkellem waqt li kont tajju semma li qed juża il-Wi-Fi. Kif sibtu dak bħala transmission? Il-Wi-Fi sibtu hekk. Ma nafx li raġuna li id-DJI iddeċidew jmorru għall-Wi-Fi, ċert li hemm raġuni teknika m'għandix dubju. Pija, id-drone huwa oġġett ta' meravilja fl-opinjoni tiegħi. Iċ-ċokon tiegħu, is-stabilità tal-kamera. Inti tfajtu sports mode ukoll u hemmhekk naħseb rajna ftit li jibati il-video sidni. Hemmhekk għandek il-limitazzjonijiet. At sports mode ngħidu aħna s-sawtu naqra drone. Imma bada xilaħħa, bada xikopja. Eżatt il-gimbal biex nisifhu biex jistabilizza l-istampa beda id-drone diġà dar u d-gimbal għadu qed jistabilizza ruħu. Però qed f'sitwazzjoni estremi. F'ċirkostanzi normali ta' filming il-drone jipperformja b'mod inkredibbli, il-battery life hija bħalma qalu il-manufacturer. Kemm tajjartu totali bħala 16 minuta u nofs. Il-manufacturer jgħidlek illi 20 minuta għal flight time, aħna l-Indjani jieħta 20-30% jisu kien baqa. Tagħmel sens. Tagħmel sens hemmhekk. 20 minuta huma realistiċi. U l-obstacle avoidance, rajdek testijajtu fuq il-fjuri biex. Ħaġa isibha diffiċli li nafda daqshekk fit-teknoloġija. Allura għażilna a potential soft target, mhux ħajta l-konkwat iżda fjura. Però ħadem again as promised, ġifieri tajtu l-full stick il-qoddim, jew naqra inqas u l-ewwel darba avoidjah dar madwaru minn ġenb darba oħra ora minn fuqu. Ġifieri lej l-obstacle avoidance taħdem. U anki bil-reverse inti ngħid. Huwa għax għandek front forward facing vision sensors, backward sensors
u isfel ukoll biex u jillandja jgħin liħu nifsu biex jkalkula so. Mela, overall, għal min tissuġġerixxi dan id-drone? Dan huwa drone huwa naħseb perfett għal min ilu joħlom jew jaħseb fuq li tħof id-dinja ta' drone. Għaliex, naħseb li primarjament għax il-prezz għax huwa aċċessibbli ħafna, naħseb jiena, second li s-size tiegħu u naħseb kważi l-iktar ħaġa importanti hija huwa li jieħu ħafna ħsiebek. Jiġifieri jekk tagħmel żbalji bl-Ingliż ngħidu is very forgiving. Fimt? Mentri drones oħra b'sistemi inqas intelligenti ma jaħfrulekx.